Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena n-nefqa soċjali tal-Gvern żdiedet 9,700,000 euro, dan meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena l-oħra. Skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, iż-żieda fin-nefqa soċjali ġiet mill-ħlas ta' benefiċċji kontributorji l-aktar fil-pensjonijiet. Fil-fatt bejn Jannar u Marzu li għadda n-nefqa fil-benefiċċji kontributorji kienet ta' 11,100,000 euro iżjed minn Jannar u Marzu tas-sena l-oħra. In-nefqa fil-benefiċċji mhux kontributorji bħal benefiċċju tal-qatt naqset b'1,500,000. Fl-ewwel kwart tas-sena fejn daħlet fis-seħħ żieda oħra l-pensjonanti permezz tal-baġit intefqu 9,300,000 euro aktar mill-istess perjodu tas-sena l-oħra. Il-bonus tal-Gvern għal ħaddiema wkoll wassal għal żieda fin-nefqa soċjali ta' 1,300,000 euro aktar. Skont l-NSO fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, l-aktar benefiċċju li minnu gawdew numru kbir ta' nies minn benefiċċji mhux kontributorji kien iċ-Children's Allowance. Fil-fatt minn dan il-benefiċċju gawdew aktar minn 41,000 familja. Intant brabta ma' dawn ir-riżultati uffiċjali tal-NSO, fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela nnota wkoll kif dan l-ewwel kwart tas-sena 3% inqas tan-nies kienu dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Qal li bħala medja minkejja l-pandemija f'Malta kull 3 ijiem kien hemm persuna fuq l-assistenza soċjali rnexxielha ma tibqax dipendenti fuqha. Dr. Abela sejjaħ dan il-fatt bħala reżiljenza li se tibni prosperità ġdida f'pajjiżna.